Ir-riformi li seħħu matul is-sena l-oħra b'mod partikolari riformi fis-sistema tal-ħatriet tal-ġudikanti u fid-dixxilpina tal-ġudikanti ikkontribwixxew għat-tisħiħ għall-indipendenza fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Huwa proprju b'dan il-kliem li jibda r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea ppubblikati tlieta dwar is-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Intqal kif 69% tal-Maltin jemmnu li l-qrati Maltin huma indipendenti. Din ir-rata hija ferm aktar mill-44% miksuba 5 snin ilu. Il-Kummissjoni Ewropea tinnota s-sistema tal-ħatriet tal-ġudikanti, sistema li rċeviet it-tifħir tal-Kummissjoni Venezja. Fil-fatt issa l-ġudikanti nħattru wara sejħa pubblika u b'mod indipendenti mill-fera eżekuttiva ta' dan il-pajjiż, jiġifieri l-gvern u l-politiku, ma jindaħal bl-ebda mod fl-għażla tal-ġudikanti. Issa l-imħalfin u l-maġistrati jinħatru wara li l-persuni li applikaw skont kriterji stabiliti jiġu skrutinizzati mill-Kumitat tal-ħatriet tal-ġudikanti u dan il-Kumitat jissuġġerixxi lista tal-kandidati l-aktar idonji. Imbagħad huwa l-President tar-Repubblika li jaħtar il-ġudikanti. Fuq din ir-riforma r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jinnota kif din ikkontribwixxiet tat-tisħiħ tal-indipendenza fis-sistema ġudizzjarja u jissemma kif għaqdiet mis-soċjetà ċivili u l-Kamra tal-Avukati laqgħu dawn ir-riformi. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat ukoll il-proċess rivedut ta' tneħħija tal-ġudikanti li huwa fidejn il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni għall-Ġustizzja u mhux iżjed fidejn il-politiċi fil-Parlament. Intqal kif din ir-riforma hija ġeneralment konformi ma' dak li kienet qalet il-Kummissjoni Venezja fih dan il-Kunsill tal-Ewropa. Fir-rapport tagħha dwar l-istat tas-saltna tad-dritt f'Malta, il-Kummissjoni Ewropea semmit il-ħatra tal-Prim Imħallef li ma' ħatra li għamel il-Gvern f'April tas-sena l-oħra saret biqbil unanimu fil-Parlament. Hawnhekk il-Kummissjoni Ewropea qalet li bil-ħatra ta' Dr. Market Kuti bħala Prim Imħallef saru passi biex ma tiġix politiċizzata l-ħatra tal-ogħla kariga fil-qrati. Ir-rapport jinnota wkoll kif ċertu prosekuzzjoni li kienu taħt il-Pulizija għaddew għand l-Avukat Ġenerali hekk kif dan tal-aħħar qabel kien jipprosekwixxi biss fil-Qorti Suprema. Intqal kif l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ngaġġja 20 avukat ġdid biex ikun iżjed effiċjenti f'xogħlu. Ir-rapport jiffoka wkoll fuq qafas kontra l-korruzzjoni u hawnhekk ir-rapport isemmi l-istrateġija li ppreżenta l-Gvern għal dawn it-3 snin li ġejjin biex tindirizza l-frodi u l-korruzzjoni. Ir-rapport jinnota wkoll l-istrateġija trasformazzjoni fil-korp li tissir taħt it-tmexxija tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Issemma kif mis-sena l-oħra daħlet liġi li uffiċjali fil-korp jistgħu jirrapportaw b'mod anonimu dwar abbużi fil-korp stess. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat ukoll il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, waħda ma' rakkomandazzjoni implementati tal-Kummissjoni Venezja. Il-Kummissjoni Ewropea nnotat ukoll emendi li ressa il-Gvern fil-Kostituzzjoni biex l-awtoritajiet Maltin ikunu jistgħu joħorġu multi ogħla lil min ma jkunx konformi mal-liġi fl-operat tiegħu. Fuq dawn l-emendi sar vot il-ġimgħa l-oħra fil-Parlament fejn l-Oppożizzjoni votat kontra u bekk anki kienet kontra rakkomandazzjoni tal-FATF. Fil-fatt fuq dan il-vot il-Prim Ministru Robert Abela innota li l-oppożizzjoni ta' Bernard Grech fallit test ieħor favur l-interess nazzjonali u votat kontra it-trasparenza. Intant f'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis remarka kif istituzzjoni tant importanti bħalma hi l-Kummissjoni Ewropea innotat riformi bla preċedent li wettqet l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Faħħar dak li għamilna fil-ġudikatura, faħħar il-qsamna lejġi mill-Avukat tal-Istat, faħħar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija u dak li għamilna f'entitajiet oħra. Ifisser li għamilna ħafna xogħol, però aħna gvern li jisma', gvern li jaħdem u gvern numli. U allura fejn qed jgħidilna rridu nafsu iktar fuq effiċjenza tal-qrati, illi l-proċeduri nagħmluhom iktar sempliċi u effiċjenti, illi ninvestu iktar fit-teknoloġija fil-qrati tagħna, dan se nkunu qed nagħmluh biex sena oħra jerġa' jkollna rapport bħal dan jew aħjar.